Il-Gvern innegozja s-saħħa tal-poplu biex ħaddieħor għamel il-miljuni u issa spiċċa bla pjan dwar l-isptarijiet. Sar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta l-ħamis indirizza konferenza tal-aħbarijiet quddiem il-Ministeru tas-Saħħa fejn saħaq li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jitkellem b'saħħa fuq din il-materja sabiex il-poplu jieħu lura il-miljuni illi nsteraq. Mhuwiex aċċettabbli għalina li jkun hemm ftit persuni min-naħa tal-Gvern kif sar f'dan il-każ u f'oħrajn illi jiftehmu minn wara dar il-poplu Malti biex jagħtuh b'xejn l-assi ta' pajjiżna u mhux biss ma jsirx l-investiment li jkunu għedu imma saħansitra jagħtuhom il-miljuni minn flus il-poplu meta jafu li dawn mhux qegħdin iwettqu l-obbligi tagħhom. Bernard Grech qal li dawn huma l-flus għall-poplu Malti filwaqt li insista li trid tintrefa' responsabbiltà għal dak kollu li seħħ. Ser nibqgħu viġilanti, ser nibqgħu nitkellmu u ser nibqgħu naraw li l-ewwel ħaġa stewards u vitals jirreturnaw il-miljuni lill-poplu Malti u Awċi. It-tieni, il-flus ukoll li għandhom jagħtu lill-poplu Malti fuq taxxa, fuq VAT u loans mal-banek naraw li jitħallsu, imma naraw ukoll li tintrefa' ir-responsabilità u li min għandu jieħu azzjonijiet legali u kriminali jieħodhom mill-aktar fis possibbli għax dak huwa dmiru skont il-Kostituzzjoni ta' pajjiżna. Fis-stess konferenza tal-aħbarijiet id-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija fakkar kif is-saħħa ta' pajjiżna ġiet mibjuwa b'kollużjoni bejn il-Gvern u l-barranin. Il-Gvern min-naħa tiegħu qiegħed totalment fiskiet fil-muta. Ma jafx sa jagħmel. Ma jaf sa jagħmel għax sakemm kienu qed jitħallsu l-flus, sakemm kien qed jinstaraq il-poplu Malti, il-pjan illi kien mill-ewwel ġurnata, anzi qabel it-tnissil tiegħu magħmul biex jisraqna, issa sfaxxa, spiċċa, tkisser u tħassar. Id-Deputat Jerome Caruana Ċile min-naħa tiegħu fakkar kif mill-miljuni kbar li nataw Vitis u Stewart m'għamlu assolutament xejn, bil-pressjoni issa qed tiżdied anke fuq il-Ministru tal-Finanzi. X'qed tagħmel Aziz Ministru tal-Finanzi biex iġġib flusna lura? Fejn battom dawk il-miljuni? Lilli ma kont battom? Lil min battom? F'liema pajjiż battom? Naturalment jiena poġġejt numru ta' mistoqsijiet lill-Ministru tal-Finanzi bil-miktub li obbligati li jwieġeb imma farfar minna tefakka fuq ħadd ieħor. Min-naħa tiegħu id-Deputat Stephen Spiteri fakkar kif minn dan id-deal mimli frodi qed isofri il-pazjent Malti Wawċi illi tħalla minsi. Iva dejn għaliex jeżistu nuqqasijiet kbar f'dan il-qasam għaliex min suppost investa fi sptar ieħor f'Għawdex dan m'għamlux sabiex l-Awċin jeqdew aħjar, min suppost għamel St. Luke's sptar state of the art b'400 sodda sabiex l-isptar Mater Dei ma jeriqx biex xogħol m'għamel xejn. Id-diet tal-isparijiet ġie ddikjarat nul wara sentenza ċara mogħtija mill-imħallef Francesco De Pasquale, sentenza li issa qed tkun appellata minn Stewart Healthcare.